Il-pass il-qoddim ifisser li Malta terġa' tnissel rispett lejn iċ-ċittadini tagħha fejn il-gvern jassigura li l-familji Maltin u Għawċin ikunu protetti u ngħixu maqudin flimkien. Nansaħqitu r-rapporter tal-Assembleja tal-Partit Nazzjonalista tal-ewwel Reġjun Ramona Muscat fejn spjegat li tul l-Assembleja ħareġ b'mod konsistenti li pajjiżna jeħtieġ viżjoni għal ġejjieni bbażata kollha kemm hi fuq il-ħtiġijiet reali tan-nies iżda. Aktar minn hekk, viżjoni ta' Partit Nazzjonalista li nissel kuraġġ sabiex jittieħdu deċiżjonijiet għalkemm diffiċli iżda daqshekk ukoll meħtieġa viżjoni li tassigura soċjetà moderna għad-deċenji li ġejjin. Ramona Muscat spjegati li l-Assembleja affokat dwar il-garanziji illi joffri l-Partit Nazzjonalista għal pajjiż illi joffri stabilità, tranquillità u kwalità tal-ħajja mhux biss fuq il-karta iżda tanġibli kwalità illi jgħixuha il-familji Maltin u Għawċin. L-Assembleja Reġjonali tal-ewwel Reġjun iltaqet nhar il-ġimgħa 16 ta' Jannar fil-każin tal-Partit Nazzjonalista tal-Ħamrun u ddiskutiet il-mozzjoni Malta kif nafuha Malta li tgħix sew fiha. B'enfasi ċara fuq il-kwalità tal-ħajja bħala l-kejl ewlieni tal-progress nazzjonali u bħala il-pedament ta' politika serja u kredibbli għal ġejjieni tal-pajjiż. Waqt il-preżentazzjoni tagħha fil-Kunsill Ġenerali tal-ħadd Ramona Muscat insistiet li pajjiżna jeħtieġ politika li terġa' titratta l-persuna mhux bħala numru iżda bħala protagonista f'din il-miġja ta' Malta Ewropea illi lesta tilħaq il-miri tal-lum u ta' għada grazzi għal tisħieħ mhux biss fl-edukazzjoni iżda wkoll fl-ippjanar u servizzi essenzjali li għandhom jaħdmu b'mod holistiku f'armonija waħda. Dan, komplet Muscat, jasal biss b'investiment serju fiż-żgħażagħ fil-ħaddiema u l-anzjani. L-Assembleja enfasizzat il-ħtieġa ta' riformi serji u strutturati bbażati fuq viżjoni fit-tul il-Gvern Nazzjonalista sa minn dejjem wera li huwa kapaċi joffri riformi li jġibu dejjem l-interess tan-nies l-ewwel u qabel kollox lil mill-propaganda politika partiġana. Ċertament, il-gvern għaqli u ta' min jafda fih irid jindirizza l-istress u l-ansjetà li qed jinxterdu fost il-Maltin u l-Għawċin, illi tiġi indirizzata il-pressjoni fuq l-infrastruttura ġenerali, is-sigħat twal ta' xogħol u l-piżijiet ekonomiċi li dejjem qed jiżdiedu. Dan fil-waqt li ġew diskussi wkoll l-importanza ta' ambjent san, is-sigurtà u t-tisħiħ tal-komunitajiet. L-Assembleja konkludiet li dan kollu jitlob Partit Nazzjonalista b'viżjoni, determinazzjoni u organizzazzjoni aktar minn qatt qabel. Partit li jisma', jifhem u jaġixxi sabiex il-bidla fil-ħajja tan-nies tasal verament.